L-eks Prim Ministru Joseph Muscat ressaq ksur ta' privileġġ fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi wara li allega li Dr. Muscat kellu informazzjoni li hemm pjan biex tinqatel Daphne Caruana Galizia u għaldaqstant sejjaħ l-elezzjoni ġenerali qabel. F'din il-kalunja, Sur President, qed jiġi hawnhekk allegat li jien b'xi mod kont naf bil-plott ta' qtil li ma jirriżulta minn imkien mill-ebda fantażija. U jien ngħid l-ebda livell ta' skontru politiku ma jiġġustifika li bniedem jidhem ċappas b'allegazzjoni ta' dan it-tip. Sur President, li ma tirriżulta minn imkien ħlief mill-fantażija bla sens tal-onorevoli membru. Id-deputat Laburista qal fil-Parlament li jemmen li politiku jrid jaqla ġo fih u jħalli l-libertà tal-espressjoni tirrenja. Qal iżda li l-aġir ta' Azzopardi kien gidba inġurjuża u malafamanti fil-konfront tiegħu li minn barra li ċaħada bil-qawwa kollha hija bla bażi. Dr. Joseph Muscat stem jgħid li huwa l-unika Prim Ministru li taħtu s-solva każ maġġuri ta' qtil. Jien kelli 1000 difett u għandi 1000 difett. Ma tafx naf jien l-unika Prim Ministru li taħti ġi solvut każ maġġuri ta' qtil, Sur President. Grazzi. L-Speaker Angelo Farrugia mistenni għati ruling dwar dan il-każ f'seduta parlamentari oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.